Is-Soup Kitchen rebħet il-Premju taċ-ċittadin Ewropew ta' din is-sena bħala rikonoxximent tal-ħidma tagħha s-solidarjetà, l-inklużjoni soċjali u rispett tad-dinjità umana. Is-Soup Kitchen li topera minn triq Sant'Ursula fil-Belt Valletta ta' titmexxija qabbli ta' Patri Marcellino Mikallef tal-Patrijiet Franġiskani ta' fil-bidu tagħha sentejn ilu fl-2021 matul il-pandemija. Il-Patrijiet Franġiskali matul is-sena jaħdmu qatih biħġarhom kontra l-esklużjoni soċjali biex jassiguraw li dawk vulnerabbli ma jkunux imċaħdin mill-bżonnijiet materjali bażiċi. Dan il-premju taċ-ċittadin Ewropew jingħata kull sena mill-Parlament Ewropew lil ċittadini, gruppi, assoċjazzjonijiet jew organizzazzjonijiet li jkunu taw xhieda ta' kisbiet eċċezzjonali jew impenn straordinarju fis-soċjetà. Dawn ikunu ddistingwew irwieħhom f'ħidma biex imexxu l-qudiem u jippromuovu l-valuri Ewropej fost is-soċjetà. Wara, imbagħad ir-rebbieħa minn kull stat membru Ewropew jiltaqgħu kollha flimkien biex ikunu onorati f'ċerimonja ċentrali fil-Parlament Ewropew fi Brussell f'avveniment li se jsir nhar is-7 ta' Novembru li ġej. Dan il-premju ngħata għall-ewwel darba fl-2008. Il-midalja tal-premju ngħatat formalment lil The Soup Kitchen f'ċerimonja qasira f'Jum il-Vittorja. Tkellimna ma' Patri Marcellino Mikallef fejn spjegalna li fl-aħħar sentejn kemm ilha mwaqfa The Soup Kitchen madwar 50,000 persuna użaw is-servizzi tagħha. Filwaqt li jirringrazzja lil benefatturi Maltin u lil volontieri kollha li jagħtu s-servizz tagħhom, Patri Marcellino esprima ruħu magħna xi jfisser għalih dan l-onur. Dan il-premju minna b'ħafna kuraġġ, speċjalment il-dawk il-Maltin il tant għandhom qalb ġeneruża illi qegħdin jgħinuna b'mod konkret sabiex dawn in-nies li aħna nilqgħu ta' kuljum hawnhekk inkunu nistgħu nipprovdulhom id-dinjità mhux biss ikla bnina imma noffru diversi servizzi bħal showers, bħal social worker kuljum, nurses u anke dental care għal minu fil-bżonn. U jien nixtieq nirringrazzja l-qalb ġeneruża tal-poplu Malti.